din hija l-istorja ta' partit li qatt ma beża jbiddel. Partit li biddel wiċċ pajjiżna u minn wieħed servili għall-barrani, kolonija, taħli l-poplu tiegħu biex jitmexxa minnu stess. Partit li riet li l-uliedu jikbru u jirnexxu, ħilsa u jiftaħru li huma nazzjon. Din hija l-istorja tal-Partit Laburista. Kien żmien meta f'Malta kienu jirrenjaw il-faqar, il-mart, l-injoranza. Kien żmien meta l-ħaddiem kien mistmer u mingħajr drittijiet. L-edukazzjoni limitata biss għas-sinjuri. Id-drittijiet bażiċi kienu mit-tifsa u limitati. Il-progress soċjali kien imxekkel. Kienu żminijiet koroħ, meta erba' patriotti Maltin, Giuseppe Bajjada, Manuel Attart, Wenzu Dajer u Carmenu Abela inqatlu mill-barrani fl-irvellijiet tas 7 Ġunju 1919. Għax ipprotestaw kontra l-ħakkiema, għax minn dakinhar emnu li Malta tista' titmexxa minn ulieda. Ftit wara, grupp ta' Maltin ma beżawx u waqfu partit politiku ġdid biex jiġġieled dan kollu. Viżjoni ta' progress soċjali favur il-kotra, mhux favur il-ftit. Favur it-talim, mhux favur l-injoranza. Favur l-ugwaljanza, mhux il-Mażulin. Favur ħutom il-Maltin. Design sena ilu, grupp ta' Maltin waqfu l-Partit Laburista. Sa mill-bidu nett, riedu li kull Malti jħossu gburi li hu Malti. Kien l-ewwel partit li ħabb u ħadem għal il-sim pajjiżu. Ħadem biex jonora l-sim Malti. Jigglorifikaħ, jgħalmu u jipritkaħ, u nnexxielu. Kontra l-illa ta' kull min ried ikasbru, kontra dawk li raw fil-barrani is-seta, il-poter. Partit li ħadem biex id-drittijiet ċivili jikbru, biex id-demokrazija tissaħħa u biex iseħħ il-progress. Partit li neħħa l-inġustizzja li xi persuna imini tivvota aktar minn darba. Tal il-kull mara id-dritt li tivvota bħall-irġiel. Ta' dritt li żgħażagħ biex jivvutaw kif jalqu 18-il sena. Partit li bena ħidmietu fuq il-valuri tal-progress ċivili u l-ġustizzja soċjali. Kontra l-kurrenti konservattivi tal-mument, neħħa minn reat kriminali l-omosessualità. Daħħal liġijiet qawwija fil-qasam taż-żwieġijiet ċivili. Neħħa darba l-dejjem il-jett li l-Istat japplika l-pjena kapitali. Wettaq riforma soċjali sħiħa li mingħajrha ma kienx ikun possibbli jkollna dak li għandna llum. Wellet is-servizzi soċjali. L-Istat beda jgħin lill-poplu. Pensjonijiet, paga minima nazzjonali, assistenza soċjali. Għal-qat, għal-mart, għal-korrimenti, għall-orfni, children's allowance għal-kull tifel u tifla, leave u benefiċċji għal-maternità, assistenza lill-romol u l-persuni b'disabilità, bonuses annwali lill-ħaddiema kollha. Ħabb it-tagħlim, investa fuq l-jiedu għal-futur u daħħal l-edukazzjoni obbligatorja minn età żgħira. Wellet l-edukazzjoni b'xejn għal kulħadd u gawdew l-eluf. L-istess fil-qasam tas-saħħa, ħaddan il-valur li s-saħħa tiġi qabel il-flus. Riet li int minn int saħħtek tiġi qabel affarijiet oħra. Għalhekk saħħa b'xejn għal kulħadd fl-isptarijiet u fiċ-ċentri li fetaħ mal-pajjiż kollu.
bena mixxejn ekonomija li kienet ibbażata fuq il-qliħ mill-gwerer u l-ispiża militari tal-ħakkiema koloniali għal waħda dipendenti fuq il-ħiliet tal-irġiel u n-nisa Maltin u Għawċin fuq viżjoni għal pajjiżna. Ħadem u rnexxielu jġib lejn Malta investimenti barranin importanti bħal dawk li huma l-ST Microelectronics, l-Activis, it-Trelleborg, it-Delaru, Playmobil u oħrajn. Investimenti kbar li ħaddmu l-eluf ta' ħaddiema u jipprovdu l-għajxien għal eluf ta' familji. Saħħaħu kattar is-settur bankarju u dak tal-assigurazzjoni. Bena s-sisin għat-telekomunikazzjoni, ix-xandir televiżiv, it-telefonija. Waqqaf l-Air Malta u Si Malta li poġġew lill-pajjiżna fuq il-mappa turistika, loġistika u merkantili tad-dinja. Nieda programm soċjali fuq għad ta' snin li permezz tiegħu mhux biss kompla jsaħħaħ ix-xibka soċjali li tgħin u tħen, imma wkoll offra saqaf lil eluf ta' familji żgħażagħ permezz ta' programmi kbar ta' housing mal-pajjiż kollu għal kulħadd. Partit li bil-fatt iqen lill-poplu joħroġ mill-faqar u jqum fuq saqajh. Partit li bil-fatt iqen lill-batut. Partit li bil-fatti saħħaħ u ta' dinjità lill-klassi tal-ħaddiema. Partit li bil-fatti kattar il-klassi tan-nofs. Partit li bil-fatti fassa l-futur għal ġenerazzjoni jitzħa. Minkejja dawn il-kisbiet kbar, iffaċċja perjodi diffiċli. Perjodi li raw il-gwim fiħdanu li wassal għal split intern. Perjodi li madankollu raw l-ar tagħhom fil-ġlieda tiegħu favur id-dritt fundamentali tal-bniedem li ħaddan il-prinċipji politiċi li jixtieq mingħajr intħil u oppressjoni mingħajr it-teddida tad-dnub. Uliedu ġew iddemonizzati, interdettjati u mitfuna fil-miżbla, imkasbra u kważi misħuda. Imma ġirrieda tagħhom kienet tal-azzar għax ma ċedewx għar-rikatti la minn dawk ta' ġewwa u lanqas mill-barrani fl-aħħar rebħu. Kien il-partit li qatt ma kien servili lejn il-barrani sa miżminijiet. Li rrid jew l-integration bid-drittijiet indaqs li kellha ġib magħha inferjuri għal ħadd lanqas għal min kien jaħkmu, jew it-triq diffiċli imma glorjuża tal-Ħelsien sħiħ. Għażel li pajjiżu jitmexxa minn uliedu f'sovranità sħiħa, indipendenti, ħieles. Wara li kien diġà għamel minn pajjiżu Repubblika, bil-kap ta' pajjiżu għall-ewwel darba jkun wieħed minn uliedu stess, fil-31 ta' Marzu tal-1979, il-Partit Laburista wettaq l-akbar kisba tiegħu, l-akbar pass fl-istorja politika ta' pajjiżna. Wellet nazzjon, ħieles għall-ġenerazzjonijiet futuri kollha. Malta kellha rajja f'idejh. Minkejja żminijiet diffiċli tal-passat riċenti, minkejja l-iżbalji li seta wetta, minkejja d-djufijiet umani, minkejja li anke tilef kultant anke għax ħabwis il-valur tal-verità, minkejja d-difikultajiet, jibqa' partit li meta jħares lejn il-passat iħossu gburi li għamel kisbiet kbar għal pajjiżu, għal uliedu. Naqqax fl-istorja uħut mill-akbar avvenimenti li għamlu lill-pajjiżna dak li hu. Partit li ma jiddejjaqx iħares lura biex ikompli jitgħallem mill-istorja. Partit maqut ma' dawk kollha li mexxewh, il-fundaturi tal-bidu u l-ewwel mexxejja
Savona u Dandon, Paolo Boffa li beda l-mixja favur il-moviment tal-ħaddiema mal-ħaddiema, Domenico Mintoff, Messer Malta Hilsa u l-arkitett ewlieni ta' dan il-partit, Carmenu Mifsud Bonnici li ħadem bl-għeda għall-għada, Alfred Sant li modernizzah u sawwar fih il-valur tal-verità, personaġġi qalbina li ħadmu biex pajjiżhom dejjem jiġi l-ewwel u qabel kollox. Illum inħarsu lejn il-ġejjieni b'kuraġġ. Fiħdan l-Unjoni Ewropea permezz tar-rappreżentanti tagħna wettaqna u se nkomplu nwettqu kisbiet kbar għall-poplu kollu. Partit Ewropew bil-fatti. Konvinti wkoll li bħalma ksibna fil-passat, hekk ukoll ser inkomplu wettqu suċċess fil-futur. Bħala l-bażi ewlenija ta' moviment ġdid, moviment ħaj bil-bibien miftuħa beraħ għal kull min joss il-progress, viżjoni ambizzjuża imma ċara, nemnu li Malta tista' tkun l-aqwa fl-Ewropa.